Taf li xaktar ġdini l-ewwel gallerija tal-injam ta' Malta? Veru? Kien żieda l-Grammastru Pinto mal-palazz u kienu tagħuh l-idea xi skjavi toroq. Jiġifieri mhux minn dejjem kienet hawn. Le, man toġbot ħafna. U dan wassal sabiex Malta tintela b'dan it-tip ta' gallariji li saru magħrufin bħala gallariji Maltin. Fil-fatt kienet idea qarbija u ma jsejħula mhux rabija minn fejn in-nisa jistgħu inemsu mingħajr ma jarhom ħadd. Fl-art suppost kienu kun hemm toqba jgħidula n-nemmisa biex minna tara minn ġie ħabbad mingħajr ma dan jarak. Tajba, waqt li tgawdi x-xemx u ż-ziffa tal-arja friska tista' żżomm ukoll il-privatezza. Il-gallerija saret simbolu tal-wirt arkitettoniku ta' pajjiżna. Laqas nimmaġinaha Malta mingħajrhom? Miġjublilkom minn Finbank.